Ne profs. Në sellim le Claudette Pace. Që fin ti? Ta, je ba nek hartet në nashemsh, pero it tem financiar ju u krah hafna hafna. Aj, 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 profs, ti kërë tani ishta. Ismani, ha nibda billi të qaral naftit, ma is situazzjoni ija ħażina daqs kemm qed jgħidu, hija daqs hekk ħażina li x-telespettatori tagħna jkunu nkwetati anke fuq livell personali, fuq dan issa nitolbok ukoll tiċara. Qegħdin nisimgħu anke mill-Kummissarju tal-Ekonomija, Leoli Renn, li qed jgħid li l-Ewropa għandha żmien 10 tiem biex tiddeċiedi kif ser timxi, vera dan? Għajna miegħu l-bira, jekk jgħidu l-coordinating meeting. Sfortunatament huwa veru. Wasalna fi xifer u qed nindunaw dan bir-riżultat fis-sens li kumpaniji kbar globali, Amerikani u Ewropej mhumiex iżjed jixtru il-bonds tal-gvern u allura jixxuttaw il-domanda jiġifieri mhux tal-Greċja mhux qegħdin jixtru jew tal-Portugal jew tal-Irlanda mhux qegħdin jixtru ta' ħadd, inkluż anke l-Ġermanja ma sabitx auction illi jkun massimizzat. Jiġifieri dan huwa sinjal li l-Ewropa l-investitur finanzjarju qed huwa rraba u jridu issa anke jekk noħorġu minna, jridu sena sentejn biex narġgħu jiġu jkollhom fiduċja fiż-żona tagħna. Ġifieri is-sinjal qiegħed hemm, qegħdin fil-preċipizzju u jekk il-Ġermanja se tagħmel xi ħaġa sa nispiċċaw biex nirrukaw bil-kbir. Professi Xikluna, nisimgħu ħafna fuq din il-figura ta' triljun euro li għalija hija figura astronomika. Hemm min isemmi triljun, hemm min isemmi żewġ triljuni biex aħna nkunu issa nħorġu mill-kriżi. Jekk verament id-dejn huwa daqs kbir, aħna bħala Ewropej qed ngħid issa dal-flus minn fejn ħanġibuhom? Laqas globalment ma nsibuhom, l-IMF ma tistax tasal laqas għal triljun, jiġifieri da qed nitkellmu globali. Imma ma tibdu narawha il-problema mod ieħor, jekk inti għandek ħsara u l-vit m'għandek x'ilma, sa jkollok iġib trakkijiet tal-fliex kemm wara l-bib. U tibda tgħid imma f'trakk biżejjed jew tnejn jew tlieta ara kemm se toħloq problemi. Però is-soluzzjoni l-oħra huwa li tirranġa l-vit, tittara li l-ilma jkollu, jiġifieri dawn il-gvernijat jekk huma joħolqu fiduċja jarġgħu fihom infushom u jsibu s-soluzzjonijiet li qegħdin hemmhekk, allura d-dinja jkollha fiduċja fiż-żona u l-ilma jarġa' jibda ġej. Jiġifieri dan it-triljun u hekk meta qed tassumi li d-dinja ma tridx tixtri iżjed id-dejn, jiġifieri meta l-gvernijat fiż-żona euro ibiegħu il-bonds għax ikollhom bżonn biex il-gvernijiet tagħhom jkomplu jiffunzjonaw, allura mhux jsibu. Jekk inti se tkompli b'dik l-assunzjoni, s'intendu mhux tassi flus, però hemm ħafna modi li fil-passat il-Ġermanja ma ridtx tisma' bihom, għadha sallum twebbes rasa u Central Bank Ewropew sfortunatament ukoll. Però nafu li jekk se jaslu mbagħad illi żgur li l-Ġermanja ma tridx titniżel fl-istorja wara biex ngħidu hekk id-diżastru tat-tieni gwerra, jiżlu fl-istorja li żona euro u l-Unjoni Ewropea farku għawma, ġbiri n-immagina illi għal-kem it-tu websu raso. U għandhom il-raġunijiet għalija, ġbiri dawna irridu illi min jiddejjen irridu kun iktar disciplinat biex u mbagħad juru solidarjetà miegħu. Ġbiri dawn huma affarijiet illi huma sempliċi u fl-istess ħin jekk wieħed iwiedhom il-oħra u jsibu soluzzjoni għandna nimxu. Qiset nisma' ton ottimist fi kien nifsek li għand iddija tajdinna il-periklu qiegħed hemm, però s-soluzzjoni qiegħed ukoll. Ħanfemek għaliex. Kif ukoll na pajjiż wieħed bħal pereżempju l-Amerika, għandek il-Bank Ċentrali illi jgħidulu nagħmuha mill-istudenti fl-ewwel sena, lender of the last resort. Jiġri qiegħed hemm u qiegħed suppost qiegħed hemmhekk għalhekk. U barra hekk hemm id-disciplina biex inaqqas id-dejn. Però maħniex pajjiż wieħed, sfortunatament, qegħdin fiż-żona euro qed nisbatax. U għandek. Nagħmel xiex ninkwetaw mill-flus tagħna. Le, sa il-flus tagħna moħħ ieħor. Ħa nagħmlu hekk. Jekk li hemm bżonn ħanagħmlu li ħa nitkellmu fuq is-soluzzjoni taż-żona. Li hemm bżonn huwa jkun hemm joint liability, ġifieri l-Ġermanja tagħmel tajjeb mal-Franza u mal-pajjiżi kollha flimkien jagħmlu tajjeb jekk hemm dik il-joint liability. Il-problema it-tir millu malada. Però biex toffriha, irid tkollok garanziji illi min fil-passat ma
kien jiddejjen u ma kienx responsabbli u disciplinat, hemm bżonn li tkun hemm permezz ta' trattat, tibdili jew liġijiet, illi da għal quddiem mhux se jerġa' jagħmel li jagħmel. Issa dwar personalment. Il-biża ta' katastrofu kbir bħal meta qed titkellem fuq bomba atomika kbira. Li toqgħod tgħid li ma jiena nidħol taħt il-mejda, nidħol fil-gwardaroba, nidħol fix-shelter, tant ma tafx aħna kif sa nintlaqtu li l-aħjar ħaġu ma tagħmel xejn. Qed ngħidlek ċertu responsabilità. Jiġifieri dan meta tkun fuq boat, jgħidulek taqbiss il-baħar meta tibda tagħmel l-malboat, għaliex bil-esperjenza għalkemm l-istint tiegħek jgħidlek aqbess u fejn diha rasek, mill-esperjenza jsibu iktar salvaw nies li qagħdu fuq il-boat milli dak li qabżu l-baħar. Grazie ħafna Professor Xikluna, nisperaw li il-messaġġ tiegħek jasal ukoll, noqogħdu fuq id-dajsa, nibqgħu nħossu daqsxejn il-maltemp ta' madwarna, però fl-aħħar mill-aħħar nagħmlu l-kuraġġ li minn hawn minn hemm naħseb li kulħadd irid illi naslu wkoll fil-port. Grazzi immensament, ħamorol moment ta'.